Ramona Preka tifforma nofs mit-tim tal-aħwa li jmexxu r-restorant tagħhom stess fil-qalba tal-Belt Valletta. Jispeċjalizzaw f'ikel gourmet imnebbaħ mill-kċina Maltija u Mediterranja. Illum għadna ma' Ramona biex taqsam magħna l-ħarsa tagħha fuq ir-restorant u l-ħidma tagħha fid-dinja kulinarja. Jiena skoprejt li kelli ħajra għat-tissir, naħseb mindu kon żgħira ta' jirsuħa 7 years, jien dejjem ngħid li 7 years kelli dak iż-żmien. Il-papa tiegħi kellu restorant ġol Belt u kien ħallina prattikament mhux nilagħbu bl-ikel ta' ma nisperimentaw bl-ikel. U jiena u Roberta dejjem insemmu din kellna waiter, kien ħadem magħna dak iż-żmien u dejjem konna nagħmlulu l-affarijiet li naħsbu li għamilna xi ħaġa tajba għalina dak iż-żmien u kien jikola u kien jgħidilna vera tajba. Plus hekk jiena u Roberta konnu jisna nagħmlu competitions in a way. Tagħmlu l-iktar tajb, taf kif. U jisna hemmhekk bdejna nindunaw li kellet tedi sodisfazzjon lin-nies u lilna. U jisek awtomatikament tiġu waħedha naħseb jien li mħabba bħal meta rusa u rusa jaqbdu flimkien. Ovvjament, inti titmur l-iskola l-ewwel, mbagħad wara l-iskola mbagħad jekk ovvjament ħejġbuk il-catering ħatmur l-ITS. U l-ITS għamilt l-iskolastika tiegħi u mbagħad sifirt sena barra kont naħdem ġo Lukanda. Ovvjament, meta kont qed naħdem ma' Lukanda kienet daqsxejn hekk għalija x'tipu qatt ma ħdimt ma' nies li mal-papa, allura ġifieri switni esperjenza tajba wkoll li qiegħda taħt ħadd ieħor taf kif. Mbagħad inżilt lura, għamilt l-aħħar sena li jkollok l-ITS u mbagħad jisek tibda għall-ħidma tax-xogħol. Hija esperjenza tajba, hemmhekk jiena nemmen li l-ITS tal-mek iktar teorija u tik daqsxejn prattika, dejjem nemmen li l-prattika ġiba fuq il-post tax-xogħol għax tintaqa' ma' ħafna affarijiet. Barra minn hekk għadna kemm morna barra jiena ma' Roberta through l-ITS u flimkien mal-ambaxxa ta' Malta f'ġo Turkija. Kienna morru nintaqgħu ma' grupp ta' NGO ta' nisa biex nagħlmuhom daqsxejn kif jelevaw iktar il-platti tagħhom ħalli jkunu iktar flessibbli mal-ingredjenti u jkunu iktar issa bħalma tolqot lajn taf kif u tajnihom daqsxejn tips minn tagħna. Kienet esperjenza sabiħa u nisperaw ma tkunx l-ewwel tal-aħħar. Il-ġurnata tipika tiegħi. It-tnejn ma nersaqx li l-ħanut nipprova. Il-pija għandi mit-tlieta sa l-ħadd. Ovvjament fost il-ġimgħa jiġu deliveries mill-ġifieri niġi hawnhekk nara li l-istaff kollu ovvjament qiegħed hawnhekk ikunu nduna minn qabel għax jibdew ċempus ma dak ma ġiex ma ġiex. Imma kif nidħol nara li deliveries ġew u nagħti daqqatajn il-karti. Nara waħda xi prezzijiet jekk inbidlu xi prezzijiet għax ġiel ma jgħidulekx u bum il-ewwel sibhom ma wiċċek, għal nara li kollox ġin, qabad niffajlhom il-karti ħalli ma jkollix balla karti jiġru. Wara nara x'għandi emails, ġieli bagħtu xi emails fuq xi mwejjed kbar, xi parties li jdu jagħmlu biex jisni ma nħallihomx ħafna fit-tul. U mbagħad xi noħossni qiegħda relax ngħid naqbad nagħmel jew x'naqa' hello jew nitkellem x'ħanagħmlu ġdid mal-istaff tiegħi. Meta nħoss li qiegħda pressata b'ħafna emails jew karti, nagħmel nofshom, nieqaf, immur nagħmel xi ħaġa u jisnerġa' jtwilet mill-ġdid. U mbagħad nerġa' ngħid mela mill-4 sal-5 ħanaqbad nerġa' l-emails. Imma peress li l-karti mhumiex il-linja tiegħi nkun irid nagħmel xi ħaġa li nħobb. Nieħu naqa' break, pawża, jisek bħal meta tmur torqod u tuħu xi 15 minutes power nap u nerġa' niġi lura. Imma dik isa bażikament hija l-ġurnata tiegħi. Skont jekk tkun ġurnata li minflodu sa filgħaxija, u mbagħad filgħaxija ngħid bum ħammur għas-service jisek tipo tajt hands-on. Imma jekk tkun ta' nofsinhar, jiġifieri ta' filgħodu hekk prattikament. Mola jgħaddi. Jien l-ikel jogħġobni kollu, però mbagħad jogħġobni ħafna l-ħelu. Ma nħobbx tgħidli tħobb idduqu ħafna u ssifer idduq l-ħelu, ma jekk le. Imma nħobb narah u nħobb narah sabiħ. U mbagħad awtomatikament meta nara riċetta li nara vera sabiħa u ngħidilha għandha n-nazz, għandha ċ-ċokkolata, għandha l-gidma taf kif.
ġo moħħi zibda sejra rrit namel xaġa, nkun rrit namela sabiħa. Jiġifieri iva, joġobni l-ikel, joġobni l-ħelu wkoll. Għaw min joġbu l-ikel biss, issib ħafna xeffijiet li jgħidulek joġbu l-ikel biss, imma jien joġobni ħafna l-ikel. U l-qoddim nixtieq nagħmel xi ħaġa, ma nafx hekk kif fadla li iktar żmien għax tkollok ball-enerġija biex tiftaħ ħanut ta' fejn biex tibdih inti. Ma nixtieq li jkun xi ħaġa tal-ikel li għandu x'jaqsam mal-ħelu. Ramona u Roberta waqfu dan ir-restorant b'tifkira għal missierhom Charles Preka. Għalihom ir-restorant huwa ċelebrazzjoni tal-imħabba għall-ikel u jservi ta' tribut għal-legat kulinarju tal-familja tagħhom. Ifhem, ma l-papà dejjem titgħallem, papà kien dejjem ħafna fis-sauces. U innaf kien joqgħodilna attenti pereżempju jekk filgħodu nitlu tarta xejdilna fejn dax ippruvaw kunu hawn. U jekk nitlu pereżempju naqbdu xi ħaġa, jekk pereżempju ġejna tlieta xi tnejn kien ikun magħluq. U ma niftħux il-friġ biex naraw x'hemm u m'hemmx biex nibdew il-ġimgħa taf kif kien jaqlanna, ġifieri jsek tipu tkun taf x'għandek qabel ma tidħol u tibda taf kif. Ma l-pija naħseb jien il-papà għalkemm kien fuq xogħlu ma tantx itik il-proset. Imma l-fejn ma jtikx il-proset taf kif. Naħseb xorta kien jisu relax ma'nu fl-istess ħin jisek qed tidra the way forward u tajjeb mingħajr ma ħafna ajjat u ta' fent. Ġifieri naħseb dik tallimta ħafna li xorta tista' tgħallem mingħajr ma jkollokx ħafna tgergir, tgerġwix u ġen. Għandna ħafna platti minn fuq il-menju li ovvjament bdihom il-papà. Mill-papà u baqa' dede. U mbagħad aħna mbagħad ikun hemm xi affarijiet li nkunu rridu nagħmlu ġodda u mbagħad hemmhekk nagħmlu l-specialities. Jiġifieri jekk ammont kelmet tara xi ħaġa li hija żmienha bħalissa u anki ingredient li hu żmienu bħalissa, nippruvaw noħolqu xi ħaġa li dak li jkun ġie u daq xi ħaġa differenti u jekk ġie għal dik il-ħaġa li kien daq ħajsibha. Jiena dejjem nemmen bielik. Jisu il-menju nikkalkulah bħala BBM. Tifhem? U l-specialities ġejt biex ma tkunx boring, dejjem tbiddel. Fehmtu għattar xejn affarijiet. Il-valur li naħseb li jiena nħaddam ġol l-establimenti tiegħi naħseb il-valuri u l-mod kif jitkellem wieħed mal-ieħor, l-approach li jkollhom għal xulxin. Nara li dawk ikun qegħdin in place, għax imbagħad fuq dawk naħseb għandek timxi jkollok naqqa pedament sod. Huwa basic naħseb jinta kollox, imma mhux kulħadd jużah. Għal Ramona is-sodisfazzjon f'xogħla jiġi mhux biss mit-tissir u l-ispeċjalitajiet li joffru, iżda wkoll mill-kuntatt mal-klijenti u l-kuntentizza tal-patruni. Aħna komplejna nitkellmu ma' Ramona dwar din il-karriera u l-isfidi li tiltaqa' magħhom. Jiena naħseb huwa importanti li jkollok kuntatt mal-klijenti mhux għax mingħajrek ma jgħaddix, għax ikollok staff tajjeb ħajgħaddi mingħajrek, però inti meta għandek il-kuntatt dirett mal-istaff, hemm xi ħaġa li jisom huma ġew għalik. Jew bħal meta tara ritratt tirriklama u tagħmel ir-ritratt tiegħek. In-nies se tħossu jisom connection miegħek u anki li ġi u li għaraftu u jaf xi jħobb u li ma mejda jħobb. Il-klient iħossu tajjeb. Plus hekk aħna dejjem ngħidu li niġu għax-xogħol mhux jisna ħammorru għal-qatlew għal-forka, jisna jinnaf, jisna morna fis-salott u ġew nannu t-tija u nagħmlu belate. Ix-xogħol inħossu hekk. Il-platt li nħobb nikol jiena jekk skont minn ħajsajrhom. Jekk ħassejrhom il-mami għandi platti qiegħda, jekk ħajsejrhom ir-raġel għandi platti motor. Pereżempju raġel ħobb isejjer ħafna, jekk ngħidu jinnaf jekk naraw pereżempju naqamaltem barra u naqarih u bart u hekk. Jgħidlina, nitfaw bol ma' brodu. Jekk il-mami ċempel, tajli tajli ram, tajli sajjart jena, tajli sajjart, tajli sajjart ross il-forn, chicken il-forn. Jekk nibda minn fil-ħodu ma' nikol xej, biex l-amura għanda, jew għandu minn ħaj sajjar najt ħan nikol zgu. Imma il-platti favoriti tiegħi huma dawk hemm xi brodu, xi koxxa tal-ħaruf, xi ross il-forn, mqarrum, xi ħaġa li ma nagħmilx il-ħanut. Nkun ili nara ħut, laħam. Affarijiet daw li tmur biex tikolhom, anzi dak qasem missu. Nkun irid affarijiet tipiċi li tmur id-dar u tikol xi soppa hekk tal-għamla hekk infittex. Il-tip jismu It's About Time. Mela naħseb jekk
ħadaqbad ktib bidek u ħatara dak it-title, ħatajtal fej It's About Time. It's About Time jiġifieri għax ilu ġej. Roberta ila tajli ram, issa li jmiss nitbu ktib namlu xi ħaġa hekk. U jiena jgħidu u dejjem kont noħda biċ-ċajt, u hija. Insomma, konna nagħmlu ritratti u photographers, kont naħalli kollox fidejk. Photographers ġejjin uħdu ritratti u dejjem jiġu sbieħ. U jisna nieħdu ritratti nagħmluhom u lesti u mbagħad dejjem tiġi dik il-biċċa twila fejn titqgħod tikteb ir-riċetti u tikteb x'għamilt u tiżen ingredient kull ingredient. U meta ma jirnexxinniex noħorġu l-ktieb konna nabdu raw ritratti u nagħmlu kalendarju li ġie darbtejn. U l-ktieb qatt ma wasal. Allora mbagħad konna rġajna bdejna, għadna issa ħanamluh u bdejnieh u bdejna nagħmlu ritratti u konna tikka waqafna daqsxejn. U kombinazzjoni ġiet il-Covid. U Roberta tella ġiet il-Covid għandna ċans. Ejja ħantuħ spinta ħanamluh. Roberta kienet magħluqa, jien kont magħluqa, konna ninżlu every Thursday u noqogħdu nsajru fil-kċina ta' Utilaj. Insajru jiġi l-fotografer u l-stylist u biex jagħmel il-mejda u hekk. Mbagħad konna ngħidu issa wasalna qasit nemmel li wasal. Mbagħad konna ngħidu isma' x'ħansemmuh dal-ktieb. Qabbeż id-designer tagħna li konna ntuħ kedda sena wara sena jiġi jagħmilhom dejjem għalax naħseb bix-xira nsemmuh It's About Time. Kull il-ktieb semmejnieh It's About Time. U bekk ġie dan il-ktieb xi 192 recipes imqassam fl-starters, main course, żerta varjat ħafna. U mbagħad bih konna il-fondi tiegħu parti minnu konna għejnejna lil tal-ALS il-Bjorn ukoll. Allura jisna minna xi ħaġa tajba u fl-istess ħin għejnejna u naħseb kien ta' suċċess ukoll. Li nixtieq nagħmel xi ħaġa oħra li kien suċċess daqsu wkoll. Ġifieri qegħdin hemm għalhekk. Il-pożizzjoni ta' Ramona ġġib magħha responsabbiltajiet kbar. Allura se nħalluha terġa' lura mat-tim tagħha biex jibqgħu għaddejjin bix-xogħol tal-lum. Narawkom fl-episodju li jmiss. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.